Rose! Rose! Silent Rose! Mela ma nastojtu lix il-breakfast! Rose! Rose! Silent! Mela, edha? U jieġeb mela? Ma għamiltlix breakfast? ġejja sabiħ. Għan istennek fil-ċina. Daq ġejja kemm il-lesti hawn. Ma taħseb li seddu? Le mhux tendum, ġejja ħanħu xi ħaġa miegħek. Hello. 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 Main. John Main. Għana xnarfek ta' John. Iva. John. Għajdli John. Ola, mandak xalfen toqgħod tinqala. Ma nafx fa marret ommok. Kellet l-istil il-breakfast. Bat, ma rejtax aktar. Naħseb ħarġet tixtri. Ola, mandak xalfen toqgħod tiġi. Kollu sew mela. Nistennik. Arapa, forsi għandek bżonn ftit tagħna mistrieħ. Imma ma jistax ikun li tibqa' hawnhekk waħdek, jekk ħa tibqa' tmebbes rasek, ħajkolli niġi jien miegħek hawn. Ma tarax John. Inti għandek il-familja u t-tfal se jgħidu. Le, ma rridekx tiġi hawn miegħi. Imma jiena mhux xorta nkun inkwetat, nkun naf li qiegħed hawnhekk waħdek. Jekk jiġilek xi ħaġa mhux xi nieħdu ħsiebek. Mhux jitridu jiġrili. Dal-għodu eċċezzjoni. Ma nafx tani. Forsi xi jgħajam il-bieraħ għax naddaft il-bitħa. Imma x'ras għandek għajt. Naddaf il-bitħa. It-tabib għadek biex ma tistrapazzax minn tibgħod naddaf il-bitħa. Lanqas li marat fuq il-mobile. U issa jgħaddili issa tara. Arapa, ħana mela appuntament mat-tabib. Għatlek issa jgħaddili. Tibqax mebbes rasek jasra. Anka mal-mama hekk kont. Għadha fil-għodu ħaddi għalik u muru għand it-tabib ħabib tiegħek. Tajjeb mela, qed insisti, missa noqgħod inħaqqa miegħek. Imma diġà qed inħossni aħjar. Pa, għala xi ħaġa jew jekk tħoss xi ħaġa ċempilli. Tajjeb? Tajjeb? Tajjeb, John, ftemna. Għandek xi ħaġa? Immun xilek xi ħaġa? Le, kollox għandi. Issa mur xogħol, issa tasal tard. Kodos, tinku ta' mux xogħol jasra. Għabżajtu li tard. Kawżu xi ħaġa ċempilli, u tista' pazzax. Pressjoni pa. Kun imbierek ibni. U grazzi. Min kif qed tgħidli li ġralu ma nistax inkun 100% ċert mid-dijanjosi John. Ġieli jiġri li persuna jkollha mument ta' amnesija u wara jgħaddi kollox. Biss ikun aħjar jekk nagħmlu xi testijiet. Inti għada fil-għodu xil-10 tkun tista' tiġi saw. Ok, Robert. Iva tajjeb għalija. Tajjeb wisq. Jekk ma jimpurtax, xtaqt li jkun hawn kollega tiegħi preżenti wkoll. Ikun aħjar jekk inkunu tnejn għad-dijanjosi. Grazzi, Robert. Napprezza ħafna. Narak għada. Tajjeb, Teddy. Issa nixtieqek tirrispondini għal xi domandi li ser nagħmellek. X'ismek? Teddy Kawki. Kemm għandek żmien? 75. U x'ħenu bħalissa? L-10 u nofs. Fejn toqgħod, Teddy? Il-belt. F'liema staġun ninsabu?
Ir-rebija. U x'sena qegħdin fiha? 2020. Taf tgħidli x'ġurnata hi llum? L-4. U f'liema pajjiż qegħdin Teddy? Malta. Iżda taf tgħidli f'liema lokalità qegħdin? L-Ħamrun. Mela Teddy, issa ħansemmilek 3 oġġetti u nixtieqek tiftakarhom għax iktar tard ħanitolbok biex tirrepetihom li. Tajjeb? Mela, tazza, ktieb u kelb. Tazza, ktieb, kelb. Tispelli l-kelma ġnien? N, E, N. Ġnien Teddy, ġnien. N, E, N. Issa rridek tispelli li blura. N, E, la. N, Ma jimpurtax. Mela, dan x'inhu Teddy? Labes. Tajjeb ferm. Issa tirrepeti li dawk it-3 kelmiet li għedna l-ewwel? Ġnien, kelb, ballun. Ħanitolbok tirrepeti dak li ħanajdlek jien Teddy. Il-bieraħ filgħodu għamilt passiġġata. Il-bira mort passiġġata. Grazzi dot. Grazzi Teddy. Kemm punti? 14. Moderate cognitive impairment. X'nistgħu nagħmlu? Kemm jista' jkun tħallux waħdu ġwan. Ovvjament, jekk taraw sintomi oħra allarmanti jew affarijiet li mhux normali, erġa' kellimni. Grazzi Rob. Grazzi Dott. Ħossib ġwan. M'għandek xejn. Tara, għetlek li m'għandi xejn. Imxi, ħanofrilek kafe. Għandek bżonn xi ħaġa? Ma nafx, ma nafx it-triq fejn noqgħod, ma niftakarx. Imma it-triq tiftakar x'jisimha. Qed ngħidlek ma niftakarx. Għandek ID card. Emmi. Sur Kawki, ma toqgħodx il-bot minn hawn. Ejjem xi miegħi ħalli nwaslek. Ma ġrali hekk, John. Iva kalma pa. Meta rajt li qed indur fil-vojt.
Mingħajr ma naf fejn kont sejjer. Qabadni biża'. X'qed jiġrili, John? X'qed jiġrili, John? Għallin qatra għadda lej. Maybe għadurijiet. Sanamlu breakfast u liġita. Liġidda. Ma nafx. Ma nafx naqbad naħseb. Iva ma nessan ċempel għamlu appuntament. Għalli jeżamina għada sem. Iva mar komplex ħeċilmenti fil-skola, għatħibew salijiet, ha? Inċepilek aktar tarti. Anke jien qalbi. Smajtak titkellem. Titkellem ma' Kate. Isma' John, ma tistax tibqa' hawn. Għandek il-familja u x-xogħol. Ma tistax taqbad u ma tmux. Kate ħaswasra li ġej mill-iskola. Jena xogħol se nċempilhom aktar tard. Għandi skos li bżejjed. Li ċempil il-Robert. John, inħossni aħjar illum. Toqgħodx tinkwieta għalija. Ma minn qed titkellem. Ma' Kate. Kejt min? Kate, pa. Marti. Iva. Jiena ħadtu l-breakfast. Għara t-espandit mis-sezzjoni. Irridu nkunu aktar ambizzjużi kif nippreżentaw ruħna l-klijenti tagħna. Figur li għorajt ma tajmin ħafna. James, kif temenda r-rapport, erġi ġibur ħalli naraħ, tajjeb? Tajjeb, John. Hello? Iva? Iva jenu? Min? Ej, vissat narfek. Għajt, għala xaħġa? Xinu? Iżomu ħdejk, ġej issa. Imma kif mandu najġba? Ma nafx, John. Ma nafx. Jien il-bist kif nagħmel is-soltu, mbagħad ħriġ tal-passiġġata. Imma possibbli mandu najġ. Ma nafx, John. Biex ngħidlek rajt in-nies ħarsu lejja u jitku, imma ma rrealizzajtx għaliex. Mbagħad ġejt tal-kafè bħas-soltu u Frank qalli hemm x'għamilt. Mbagħad ċempellilek. Imxi pa. Imxi għammurru d-darija. Ma tistax tibqa' twebbes rasek u taħbi dak li vera għandek, pa. X'inti tgħid, John? Taf tajjeb x'innajt, taf tajjeb x'għandek. Jasrejn m'għandi xejn. Fejn marret Rose? Ma jattix xi daqqa ġejja. Spera li m'għaddux. Għax għandna niltaqgħu ma' xi ħbieb dal-għodu. Pa, Ismani, John, mur ix-xogħol. Għax tal-waqt tiġi ommok. ismani jint, pa. Int għandek bitu ta' Alzheimer, pa. Alzheimer. Alzheimer, fint?